Għal xahar ieħor kien irreġistrat tnaqqis fin-numru ta' persuni jirreġistraw mal-Korporazzjoni għax-xogħol u t-taħriġ. Statistika tal-Uffiċċju tal-Istatistika turi kif filwaqt li n-nies jirreġistraw f'Mejju tal-2013 kien ta' 7,292, din is-sena kien ta' 7,141. Jekk wieħed iqabbel Mejju ta' din is-sena ma' April ta' din is-sena, ukoll jara li kien hemm tnaqqis fin-numru ta' nies ifittxu impjieg. L-istess statistika turi li kien hemm tnaqqis fost in-nies jirreġistraw f'kull kategorija ta' età għajra l dawk ta' bejn 30 u 44 sena. Ir-rata ta' qatt tal-Mejju 2014 hija inqas mill-medja tal-2013 li kienet ta' 7,382. Ir-rata tal-qatt hija wkoll inqas minn Marzu 2013, l-aħħar xahar ta' amministrazzjoni preċedenti. Stħarriġ dwar il-qatt isegwi l-istħarriġ dwar is-suq tax-xogħol ippubblikat fl-aħħar jiem. Stħarriġ li wera kif fl-ewwel kwarta din is-sena l-persuni jaħdmu żdiedu b'1.9%, dan meta mqabbel mal-ewwel kwart tas-sena li għaddiet. Dan ifisser li tul l-istess perjodu l-impjiegi żdiedu bi 3,300. 2,150 minn dawn huma full-time u l-maġġoranza tagħhom nisa. Dwar iż-żieda tan-nisa fid-dinja tax-xogħol ikkummentat Nicola Cini, uffiċjal tal-Korporazzjoni għax-xogħol u t-taħriġ, fissret kif din hija xi ħaġa pożittiva u frott ħafna ħidma. Ilna naħdmu kemm jista' jkun biex ngħinu l dawn in-nisa jitlu wkoll fid-dinja tax-xogħol. Fosthom hemm numru ta' inċentivi li ħareġ ukoll il-Gvern, l-iktar forsi reċenti huma skema bażikament tal-Child Care Centers fejn wieħed jista' juża Child Care Center b'xejn ikunu sussidjati, għandna wkoll ċertu tax incentives ukoll għan-nisa li forsi għandhom it-tfal iżgħar kif ukoll li jitlu jerġgħu fid-dinja tax-xogħol u hemm ukoll il-breakfast clubs tat-tfal, jiġifieri dak li jkun ikollu iktar flexibility biex jista' jwassal it-tfal l-iskejjel u bagħad ikomplu fuq il-post tax-xogħol. Ġifieri dawn huma ftit mill-inċentivi li jgħinu n-nisa illum il-ġurnata jibġagiljaw ħanajdu hekk bejn ovvjament ix-xogħol u wkoll id-dar.